is settur tal-enerġija u l-paga minima kienu fuq l-aġenda tal prim Ministru meta l fil filgħodu għamel kollegament telefoniku fuq One Radio. il prim Ministru reġa konferma kif se jsiru d-diskussjonijiet u proċess ta' konsultazzjoni biex il-Gvern jasal l ftejim u tiżdiet il-paga minima. Fil-waqt li fakkar kif sallu il-Gvern qed l-pis li wiesen idħul ta' dawk bil-paga minima bejn 4 u 15 euro fil-ġimgħa kattu l-oppozizjoni ma għal id dan għanzi kważi kważi indika li huwa kontra. Għax mbagħad ħarġu xi jaqdiet jgħidu kif għandhom kull il li jagħmlu li hemm żon tal minimum stem filgħodu dan u biddel il-verżjoni. Ngħid jekk kellu jagħmel dikjarazzjoni tant importanti bħal din, għax ma għamilx kif għamilt stess ma użax id-diskors ewlieni li kenna fil-parlament biex jħabbar polissi ewlenija bħal dan. Il-Prem-Ministru għal li dawn id diskussjonijiet umma importanti e kif pajizna tjattira aktar investimenti li waslu għal inta iktar impiegi bħal dak fl-avjazzjoni inaugurat na' reġima b'investiment ta' 15 il-miljon euro. Spiega kif fizzoċ kazi toħroċ id differenza bejn gvern bipjan u kaptu l-oppozizjoni li jitfa' l-affarijiet bladdoċ. Dwar is settur tal-enerġija, Il-Prim Ministru qal li kien nisimgħu minn semmi Buzuttil u ma nagħmlux power station ġdida, il-pajjiż jagħmel seba' mizzija bla dawl li jfisser xahar fis-sena bla dawl. Jien nistaqsi lin-nies u’ rridu jgħixu f'pajjiż fejn tagħmel xahar fis-sena bla dawl għaliex kalkolu sempliċi dwar x'għandna kapaċità li niġġeneraw u x'ikun il-kapaċità li niġġeneraw id-dawl inkluż bil-cable, bil-interconnector għal kollha bil-affarijiet kolla li huma relatati ratati Mijaw, nuzaw, kem u aktar ma għad-dizmin, u aktar kem kalla jrit. U taħdan il gvern ħajko jgħat jibqa sejerek, l-ekonomija tkun għirati iktar ħajkonna bżon il-li elettriku, ġeneraw elektriku, iktar ħajkonna il-li ġeneraw power. L-inkonsistenza tal-kaptu l-pozizjoni kienet evidenti u kol fejn titħol il-paga minima. Il-Prim Ministru qal li dan kollu kif dan il-Gvern għandu pjanu viżjoni fejn irid ikompli jmexxi l-pajjiż, għall-kuntrarju tal-Oppożizzjoni.